Inselmilkom, l-Odwa tajba. Illum 15 ta' Awwissu festa ta' Omna Marija imtella s-sema. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-parroċċa tal-Gudja, iddedikata lit-tluħ fis-sema tal-Verġni Marija. Il-Knisja Parrokkjali tal-Gudja li hemm illum inbniet fis-seklu 17. Il-vara titolari ta' Santa Marija, l-eqdem waħda titolari tal-Assunta f'pajjiżna, hija xogħol ta' Vincenzo di Mecque, inħadmet fl-1807. Kien fit-19 ta' Lulju 2006 meta l-Gudja ġiet iddikjarata parroċċa arċipretali. Jikkonċelebra l-arċipriet u l-kleru tal-parroċċa.
Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Edin niċċelebraw il-festa tal-Assunta, ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija biex tipproteġina u tatina l-grazzja li aħna nixxenqu lejn is-sema pajjiżna. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Bistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla li tista' kollox intellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħu l-ġisem lil Verġni bla teba Marija ommi bnek, għamel ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistoqilna sem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema. Mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha u b'kuruna ta' 12 li kewba fuq rasa. Hija kienet fit-tqala u bdiet tajjad bluġieħ tal-ħlas u dbati. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir minn lewn in-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrun, u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienes wieħed mit-3 tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U dragun marqat quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi weldet iben, tifel li kienet irid jira il-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert, hemmhekk fejn għandha post imħejji minn Alla. U smajt leħen qawwi mis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta ta' Kristu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm se nkantaw flimkien fl-emintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir.
It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Ħuti, Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu il-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu, meta l-missier wara li jkun ered meta jerġa' jiġi. Imbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla, il-missier, wara li jkun ered kull ħakma u kull seta u kull qawwa, għax jeħtieġ li hu isaltan sa ma jqiegħed l-dewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered u l-mewt. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet, f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elizabetta. Malli Elizabetta semet il-Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fiħdana. U Elizabetta mtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi? 10. Malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fiħdani. Iva ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma tqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setan jagħmel miegħu ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu.
u wera l-qawwa ta' driegħu, xerret il dawk li ma mkabra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għalla li ċkejknin. Mela b'kull ġiti minnu bil-ġuħ u l-għonja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fi ħnina tiegħu. Bħalma wieħed lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elisabetta għal xi 6 xhur. U mbagħad reġgħet marret lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Daw il-kliem li nislet Elisabetta u li smajna fil-Vanġelu tal-lum jiġbru is-sinifikat profond ta' din il-festa solenni li qiegħda tiġi ċelebrata llum madwar id-dinja. L-Assunta, it-tluħ is-sema ta' Marija ta' Nazaret, li benta Alla mamul bniedem. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirka il-ħarsa ta' għajnejk. Il-ħarsa ta' għajnejk li ltaqat mal-ħarsa tal-messaġġier tal-mulej, l-Arkanġlu Gabriel, meta millek proposta tremenda dik li ssir Alla. Imbirka l-ħarsa ta' għajnejk li ferħet fit-twelid ta' ibnek meta fisqejtu fl-ar ta' Betlem. Imbirka il-ħarsa ta' għajnejk inti u tfittxu f'Ġerusalem tibkieħ għax bitluf u tibki bil-ferħ għax sibtu lura. Imbirka l-ħarsa ta' għajnejk li fit-tieġ ta' Kana indunat l-rajjes ma kienx abbaqalhom inbit. Il-ħarsa li tajt lill-ibnek inti u titolbu jagħmel xi ħaġa. Il-ħarsa żiża li tajt lill-qaddejja inti u tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. Imbirka il-ħarsa ta' għajnejk inti u tfittex lill-ibnek meta qalulek li ġennen u smajtu jgħid ħin ja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmluha. Ħin ja l-ħarsa ta' għajnejk, Marija, inti imbirka fost in-nisa li segwejt il-libnek fit-triq tal-Kalvarju u ħarist lejh imbikkija minn xhur fuq salib. Ħin ja l-ħarsa ta' għajnejk, Marija, inti u sibti lejt tħaddan lill-ibnek irxuxtat mill-mewt. Ħin ja l-ħarsa ta' għajnejk, il-ħarsa ta' għajnejk kollha ħniena, kif nitolbuk. Dawwar il-ħarsa ta' għajnejk fuqna, aħna l-midinbin. U għatina faraġġ, itlob minn Alla l-Missier li jħenna lina. Ħin ja ħaddejk, Marija, min jaf kemm irċevew bews minn ibnek Ġesu u dik il-bewsa tal-aħħar qabel sellimlek meta telaq mid-dar biex jibda il-missjoni tiegħu. Ħin ja xuftejk li l-anġlu imreda għalulu hawn il-qaddejja tal-mulej ikun minnek skont kelmtek. Ħin ja xuftejk fis-silenzju tagħhom f'kull kelma tiegħek, għażiża, safja, meqjusa u qaddisa. Illum
smajnik tfaħħal lill-Alla. Għal-kobor tiegħu smajnik tifraħ falla s-Salvatur tiegħek. Ammettejt Marija li xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. U b'umiltà realistika fakkartna li minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħlek ħienja. Inti tassew ħienja Marija. Għaliex il-ġuf tiegħek ġar lill-liben ta' Alla magħmul bniedem. Is-sider tiegħek reda minnu s-Salvatur. Riġlejk ħaffu biex jaqdu lill-Elisabetta. Ħaffu inti tfittex il-libnek. Ħaffu biex tkun miegħu taħt is-salib. Imbirka inti fost in-nisa Marija. Għaliex ibnek tak il-grazzja li tieħu sehem mill-misteru tal-qawmin tiegħu b'mod speċjali. U fik tana sinjal li t-tama tagħna fil-qawmin għal-ħajja mhijiex tama firħa imma tama sabiħa. Għażlek biex tkun ommu u biex tkun omna. U meta d-dixxipli fitxewk fil-qabar ma sabukx, sabu qabar vojt, għax ibnek ma permettix li l-ġisem safi u għażiż tiegħek jara it-taħsir. Illum niċċelebraw l-intervent ta' ibnek li jirxuxtak għal-ħajja, mod partikolari u speċjali kif jixraq lill-Om is-Salvatur. Illum ukoll imma niċċelebraw il-fatt li l-eżistana mejtin u aħna meta jasal il-mument nieħdu sehem mill-istess glorja tal-qawmien. Imma inti għallimtna li triq għal-qawmien tibda minn issa. Fl-ubbidjenza tagħna lejn Alla, ubbidjenza umli, ubbidjenza li taħseb fil-proxmu. Imħabba safja, imħabba lejn Alla, lejn anfusna u lejn ħutna. Għax il-mulej inniżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom, hekk qedtilna inti, u jolli iċkejknin. U ċokon tagħna Marija huwa meta aħna nammettu r-realtà profonda tagħna. U lill-Alla ngħidulu kif għallimna ngħidulu San George Breka, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Mhuwiex iċ-ċokon tan-nuqqas ta' ħila jew in-nuqqas ta' erf, imma l-bżonn radikali ta' Alla. Dan huwa ċ-ċokon li jogħġob il-Alla. Għax għal-Alla il-glorja ta' kull wieħed waħda minna hija glorja tiegħu. Għax aħna ġbija tiegħu. Imma li jixtieq minna huwa li aħna narfu li hu Alla u ħadd ieħor bħalu. Inti għallimtna wkoll nittamaw fil-mulej. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ, l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħsieb Iżrael għaddej tiegħu. Fakkarna Marija li Alla jieħu ħsiebna dejjem. Kemm hija għażiża dil-kelma tiegħek Marija. Ħsieb Iżrael għaddej tiegħu. U meta nisimgħu dik il-kelma Iżrael f'dawn il-ġranet, aħna nitolbuk int bint il-poplu ta' Iżrael biex lil poplu tiegħek turih it-triq tal-paċi, it-triq tal-ġustizzja, turih it-triq tar-rispett tad-dinjità umana ta' kulħadd. U waqt li nitolbuk bħala bint Iżrael, nitolbu għal ħutna f'Gaza wkoll illum. Fil-festa tiegħek illum Marija se ssir laqgħa importanti bejn il-barat tad-dinja. Ma nafx jekk hux se nkun tost. Nitolbok
tinterċedi għalina u tratta bil-qlub biex jiqfu l-gwerer, minu bil-ġuħ ikollu xiekol, minu bil-għaġġ ikollu xixrob, nejxu fil-paċi madwar id-dinja kollha. U fuqna Maltin u Għawċin Marija, nitolbok titfa' il-ħarsa ħelwa tiegħek. Int imbirka fost in-nisa, inti tama tagħna, ħlewwa tagħna. Malta għawdex imberkin b'tant knejjes, kappelel, niċeċ li jfakru tluħ is-sema tiegħek fis-sema. Donnu dawn il-gżejjer mill-antiknet, iddedikaw lilhom infushom b'mod speċjali lil dan l-episodju importanti tal-eżistenza tiegħek. Fih il-mulej rid juri l-qawwa tiegħu u lilna jagħtina tama kbira. Nitolbuk għall-mejtin tagħna biex huma jkollhom l-esperjenza tal-qawmien u jitħadnu bil-glorja ta' ibnek l-Aziz. Marija, il-qabar vojtiegħek f'Ġerusalem huwa sinjal għalina li l-qabar tagħna li jara t-taħsir mhuwiex l-aħħar kelma tal-eżistenza tagħna. Imma tħaddina tal-mulej fil-ħinna tiegħu hi id-destin ta' kull wieħed waħda minna. Għax kif għallimna l-Apostlu missierna San Pawl Marija, is-sema tagħna, is-sema huwa pajjiżna. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Nitolbuk Marija dan il-jum solenni ta' tluħ tiegħek fis-sema li taqlanna l-grazzja li ma nitilqu qatt ħarsitna minn fuqek kewkba tas-sema, kewkba tal-baħar u li qalbna tħeġġeġ bit-tama tal-ħajja ta' dejjem billi ngħixu fuq l-art fil-paċi bejnietna u ma' Alla l-imbirek. Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa, tama tagħna, slim għalik. Viva Santa Maria. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nizm esmewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla l-missier li jista' kollox rid li kull nisa li faħħa lil Marija ibnu. Insebħuh u nolluh bit-tifħir u fiċ-ċokontana nitolbuh u ngħidulu ħares lejn dik li inti mlejta bil-grazzja u ismana. Ħares lejn dik li inti mlejta bil-grazzja u ismana. O Alla, li tagħmel leġubijiet, int tellajt fis-sema bir-Ruħu l-ġisem lill-Verġni bla teba Marija u seħibta ma' Kristu fil-glorja.
ibqa' mexxi l-qlub ta' wliedek sa ma jaslu fl-istess seb. Ħares lejn dik li inti mlejta bil-grazzja u ismana. Int li tajtna lil Marija bħala omna, bit-talb tagħha fejja il-morda, farraġ lill-imniktin, aħfer lill-midinbin, għati lil kulħadd is-salvazzjoni u s-slim. Ħares lejn dik li inti mlejta bil-grazzja u ismana. Int sawwabt fuq Marija l-milja tal-grazzja. Ferraħ lilna wkoll bil-kotra tal-grazzji tiegħek. Ħares lejn dik li inti mlejta bil-grazzja u ismana. Żomm il-Knisja tiegħek maquda qalb waħda u ruħ waħda fl-imħabba. Għamel li l-fidili tiegħek jibqgħu ħaġa waħda bejniethom fit-talb flimkien ma' Marija Ġesu. Ħares lejn dik li inti mlejta bil-grazzja u ismana. Int żejjint lil Marija bil-kuruna ta' Sultana tas-Sema. Għamel li ħutna l-mejtin jidħlu għal dejjem fil-għena tas-saltna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisin. Ħares lejn dik li inti mlejta bil-grazzja u ismana. Mulej qegħdin nagħtu ġieħ lil Verġni Mqazza Marija aħna u niċċelebraw it-tifkira glorjuża tagħha. Bit-talb tagħha għamel li aħna wkoll nieħdu sehem bħala mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Christus,
Daphne. Buħuti biex il-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missir li jista' kollox. Lejk is-sagrifiċċju għadli fi glorja ta' Issu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mazza kollha tiegħu. Titla' quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel il-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bid-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira ta' mulej, missir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inrodu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu ġbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fiha. U bekk saret ġbijata ta' masħiħa u ta' faraġ għall-poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għax kif kien xira l-ism it-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u ferħbir infaħru kun kantawlek.
Mulejn tilajn ta' kull Lusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex minn rajħibati bħal ħobs, rattil ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tali disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Carmelo, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġri Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-biru tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu,
jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek u awguri. Paċi miegħek. Grazzi Arċipriet. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejqa.
Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Għatina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema. Ħalli naslu fil-glorja tal-qawmin għal-ħajja bi Kristu Sidna. Nieħu l-okkażjoni biex ringrazzja Eċċellenzi tal-li sena oġbok tiġi taqsam il-ferħ tal-festa propju f'dan ir-raħal fil-Gudja fil-parroċċja tagħna. Isem il-parroċċja nixtieq nippreżentalek set kodba fuq il-parroċċja tagħna maħrux mill-Sur Bertram Portelli om ta' bosta ulied. Grazzi. Propju bdejt minn din il-parroċċa għal din ir-raġuni li semmejt għax dina waħda mill-eqdem parroċċi dedikati lil dan it-titlu sabiħ tal-Madonna. Nawguralkom il-festa tajba u nitolbu kif edna għal paċi fid-dinja. Il-mulej ma'kom. Alla li fit-tiba tiegħu rid jifdi l-bniedem bibnu mbielet minn Marija Verġni, janikom bil-barka tiegħu. Jagħtikom li dejjem ukoll imkien ikolkom fuqkom il-ħarsien ta' Marija Verġni li biha l-għajna lil min tagħna l-ħajja. Timtela ruħkom bil-ferħ u l-grazzja tas-sema, intom li llum inġbartu bil-qima għal festa solenni ta' tluħ ta' Alla fis-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Viva Santa Marija!
Nagħlqu din ix-xandira tal-lum fil-festa tagħha Marija mtella s-sema billi nitolbu lil Sitna Marija sabiex inkunu nistgħu nikbru f'imħabba magħmula mir-rispett u l-ġenerożità. B'hekk biss jistgħu jiġġarfu l-ħitan tal-mibeda u jinbnew soċjetajiet aktar ġusti, aktar umani u aktar paċifiċi. Nawguraw il-festa tajba lil kulħadd.